Għaddejjin l-aħħar irtokki fil-proġett ta' manutenzjoni fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq. B'hekk fl-aħħar ta' dan ix-xahar dawk kollha li jagħmlu użu mill-faċilitajiet tal-pixxina se jkunu jistgħu igawdu mir-ristrutturar fil-parti magħrufa bħala South Block. Il-bini tal-pixxina issa se jkollu qatt ta' kmamar rinnovati u attrezzati aħjar għal bżonnijiet ta' kulħadd. Kif stqarmana l-Aġent Kap tal-Kunsill Malti għall-Isport Mark Kutajjar. Kollox għandna ħajkunna 8 showers tal-ola livell, ħajkun hemm ukoll doping room, ħajkun hemm ukoll klinika, ħajkun hemm fitness room, għax aħna bħala Kunsill Malti għall-Isport ukoll għandna programm ta' sfin u dan ħajkollhom fejn jitrenjaw issa b'mod iktar komdu. Għandna bżonn ukoll in-nies bi bżonnijiet speċjali biex naraw li dawn anke jkunu komdi meta jużaw il-pixxina u anke l-ġenituri li jkollhom u li għadhom żgħar u li trabi hemmhekk hemm dressing rooms apposta fejn dawn jistgħu biex is-servizz tagħna jkun wieħed tajjeb. Il-Kunsill Malti għall-Isport ħassib ukoll il-pixxina tkun mamra bl-aħħar teknoloġija ekoloġika. Rajna li nżommu mat-teknoloġija, pereżempju għandna il-proġett tal-Grey Water li allura ir-reġenerazzjoni tal-ilma li jinħela mix-showers ħajkun jerġa' jużat fil-flushings biex ma jinħelix ilma u fi żmien li ġej ukoll sa Settembru ħallestu wkoll il-proġett RDF, proġett li huwa investiment ta' madwar €1,000,000 li dan sa jagħti wkoll jipprova jillimita il-ħela ta' enerġija mill-pixxina nnifisha. Mark Kutajjar sostna li l-ikbar ħsara li nstabet kienet fil-qalba tal-pixxina magħrufa aħjar bħala l-plant room. Kien hemm tibdil tal-pajpijiet, kien hemm bżonn ukoll maintenance fuq is-saqaf, kien hemm bżonn ukoll li wara kollox is-saqaf ma kienx qed iżomm il-pis tiegħu u kellu jsir struttura u kellu jerġa' jinbidel biex ovvjament ikun sejf għal kulħadd għal dawk li qegħdin fuq fil-plant room, għal dawk li qegħdin fuq il-plant room anke għan-nies li jiġu wkoll jużaw is-South Block. Iżda l-manutenzjoni tal-binja tal-Pixxina Nazzjonali mhux se tieqaf ma' dan il-proġett u anke jekk matul ix-xogħlijiet l-isportivi setgħu gergru xi ftit fl-aħħar mill-aħħar se jgawdu minn ambjent tal-ogħla livell. Ħanibdew testijiet oħrajn nafu għandna problemi fin-Nord Block tal-Pixxina li mhumiex problemi gravi u ta' periklu daqskemm kien is-South Block, allura jista' jxogħol isir b'mod gradwali, naf li nagħmlu wkoll testijiet għal dak li huwa dekk tal-pixxina u anke l-pixxina nnifisha li minn ċerta postijiet qed tillikja wkoll xi ftit tal-ilma sabiex il-pjan holistiku ta' riġenerazzjoni tal-pixxina nazzjonali tkun wieħed komplett.